Inselmilkom u nistedinkom għal 162 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Edin kważi felu l-ottava tas-solennità kbira tal-miliet u l-ħadd niċċelebraw propju fl-aħħar jum tas-sena il-festa tal-familja imqazza Ġesù, Marija u Giuseppi. Il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni fakkarna kemm Ġesù kellu bżonn ta' Marija, ommu u ta' missieru Giuseppi. Huma tnejn jiffurmawh, jindukrawh, iħejjuh biex iħejji ruħu għal-missjoni tiegħu bħala Messija, skont ismu, dak li kellu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietu. Il-Vanġelu magħżul għal din is-sena huwa il-preżentazzjoni ta' Ġesù fit-Tempju. Marija u Giuseppi fedeltà kbira jobdu il-liġi ta' Mosè u jippreżentaw lil Ġesù fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Hemmhekk jiġi magħruf minn żewġ xhieda bħala l-Messija tal-Mulej. Jiġi magħruf minn Xmuni, ix-xwejjaħ li mnebbaħ mill-Ispirtu Santu jaraf f'Ġesù il-Messija mwiet, il-glorja tal-poplu tiegħu, id-dawl li kellu jiġi biex idawwa lil-ġnus u jiġi magħruf anki mix-xwejħa Anna. Kemm hija sabiħa l-fedeltà ta' Marija u Giuseppi lejn il-liġi ta' Mosè. San Luqa aktar il-qudiem kellu jirrakkonta kif iż-żagħżugħ Ġesù ta' 12 sena biex jobdi wkoll il-liġi tal-Mulej jiġi mtella għal waħda mill-festi l-kbar ma' Marija u Giuseppi fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Li tfakkarna f'realtà sabiħa immens. Ġesù jitrawwem fil-għarfien tiegħu Talla fit-talb, Ġesù jitrawwem fis-smieħ tal-Iskrittura, Ġesù jiskopri il-missjoni tiegħu bl-għajnuna ta' Marija u ta' Giuseppi. Huma l-edukaturi reliġjużi ewlenin tal-fidi ta' Ġesù bħala bniedem. U din tfakkarna fl-importanza tal-ġenituri kollha ta' daw kollha li jieħdu ħsieb lill-uliedna. L-importanza li jittrażmettu l-ġmiel tal-fidi u tal-Vanġelu. Forsi xi kultant aħna niddelegaw din il-formazzjoni reliġjuża lill-oħrajn. Ma l-Vanġelu bħal donnu jfakkarna illi l-ewwelin edukaturi tal-fidi ta' wliedna huma l-ġenituri. Jalla l-eżempju tal-familja mqazza jixpruna lill-ġenituri biex jieħdu verament bis-serjetà u minn qalbhom din il-missjoni kbira li jafdalhom il-Mulej. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.